Il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar l-impjant il-ġdid f'Dellimara hija waħda assurda. Sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-intervent tiegħu fil-Parlament tul id-dibattitu dwar il-qasam tal-enerġija li sar it-tnejn. Muscat iddeskriva l-mozzjoni b'dan il-mod fid-dawn li din titratta l-kontijiet tad-dawl u l-ilma li l-istess Partit Nazzjonalista olla bil-qalb meta kien fil-gvern. Fakkar kif minkejja l-attakki tal-Partit Nazzjonalista u żamm kemmtu. Il-kelma tiegħi żammejta u raħħass il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma għal familji u għan negozji. U aħna għalhekk nsabu fiduċjużi li nistgħu nimxu il-qudiem. Joseph Muscat spjega kif fil-passat Gvern Nazzjonalista daħal il-Parlament b'rekord tal-mistħija biex jiddefendi l-għażla ta' power station li taħdem bil-heavy fuel oil. B'kuntrast dan il-Gvern qed jagħtwa pjan pożittiv biex jagħmel minn dan il-qasam minn falliment għal suċċess. Araw differenza għamlet sena u nofs fejn qabel kienu jgħidulna tridu tidraw il-kontijiet għolin u issa n-nies qed jidraw il-kontijiet baxxi fejn kellna Enemalta li kienet falluta u issa għandna Enemalta li qed tiġbed investiment barrani. Jien bla dubju ta' xejn ħares wiċċi minn quddiem għal futur fejn għandna kap tal-oppożizzjoni li jidher li jixtieq jeħles minni. Jien min-naħa l-oħra nixtieq li jibqa' magħna kemm jista' jkun. Muscat iddeskriva lil Simon Busuttil bħala vittma ta' delużjonijiet politiċi tiegħu stess għax qed jipprova jfixkel pjan li bih il-familji Maltin u Għawċin qed jirċievu 30 miljun euro lura fi bwietom fis-sena permezz tar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Roħs li se jibdew jibbenefikaw minnu l-kumpaniji wkoll minn Marzu li ġej.